l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. 5 lokalitajiet f'pajjiżna għandhom aktar nisa mill-irġiel dan ħareġ minn ċifri tal-aħħar ċensiment lokali li sar fl-2021 u li ġew ippubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali tal-Mara. Jirriżulta li dawn il-5 lokalitajiet huma Ħalbalzan, l-Imtarfa, ir-Rabat u Santa Luċija f'Malta u ta' Kerċen f'Għawdex. Minn dawn iċ-ċifri ta' ċensiment ħareġ ukoll li l-att tan-nisa li ggradwaw fl-livell terzjarju u ta' kważi 48,500 l-aktar ammont ta' nisa li ggradwaw u fil-livell ta' baċċellerat b'aktar minn 27,000. Wara hemm dawk fil-livell ta' masters u dottorat intqal li l-aktar 3 lokalitajiet li fihom jaħdmu n-nisa huma Birkirkara, l-Imsida u l-Belt Valletta.